Kienu sigħat ta' biża' dak li għaddiet minna Marija Għaxa, anzjana ta' 74 sena, kif mhux bisfat aggredita u mistruqa f'dara, iżda għamlet kważi 24 siegħa marbuta sakemm binta u żewġa salvawa. L-anzjana parti ġrieħi li ġarbet bħalissa qed tinżamm taħt osservazzjoni fl-isptar wara li ta' attakk tal-qalb. L-anzjana nstabet fil-kamra tas-sodda mimduda fl-art bidejja marbutin biċ-ċintorini tal-plastik wara dara u wiċċa l fuq. Mill-istħarriġ li sar jirriżulta li l-ħadd li għadda għal ħabta tas-6 ta' filgħaxija persuna mhux magħrufa ħabtet il-bieb u hekk kif l-anzjana fetħet sabet raġel ma' wiċċa li jimbutta f'dara. One News huwa informati li dan ir-raġel kien liebes flokk u qalzit skur u ġie deskritt bħala ta' statura twila u ta' karnaġġjon samrani. L-allegat ħallil imbotta l-ġewwa bl-anzjana bdiet twerżaq iżda il-ħallil li tkellem bil-Malti għeddida li se joqtolha bis-sikkina illi kellu f'idu. Imbeżza għal ħajjita l-anzjana tagħtu mal-1700 euro fi flus kontanti u anka ammont ta' ċrike tad-dieb. Minkejja dan il-ħallil tellaħħa fil-kamra tas-sodda fejn hemmhekk rabata u ħallija hemm. Kienu għal-ħabta tal-5 ta' filgħaxija ta' tnejn, kważi 24 siegħa wara illi xi qraba tal-anzjana tħassbu għaliex ma bdietx tirrispondi. Għalhekk huma marru d-dar u sabuha marbuta.